21 ta' Diċembru, San Pietru Canisiu, saċerdot u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1521 u l-1597. San Pietru twieled f'Nijmegen, l-Olanda. Missieru kien is-sindku tal-belt. Meta kellu 15-il sena mar jistudja fl-Università ta' Cologne, fejn igradwa fil-filosofija. Hawnhekk iltaqa' ma' San Pietru Faber, kumpann ewlieni ta' San Ignazju ta' Loyola. Minn Cologne mar fl-Università ta' Louvain biex jistudja l-liġi. Iżda hawnhekk ġietu il-ħajra li jsir saċerdot. Mar sab lil Patri Faber li kien f'Menz u għamel l-eżerċizzji spiritwali taħt id-direzzjoni tiegħu u daħal ġiswita. Qaddes fis-sena 1546 u sar l-ewwel Ġiżwita Ġermaniż. Fetaħ dar tal-Ġiżwiti f'Cologne u intefa' jikteb u jippiritka waqt li kien jgħallem fl-Università. Attenda għall-Kunċilju ta' Trentu u tkellem fih darbtejn. Wara mar Ruma fejn San Ignazju m'għadamx ma batu jgħallem fl-ewwel skola li l-Ġiżwiti kienu għadhom kemm fetħu f'Messina. Fl-1549 il-Papa Pawlu III talab lil San Ignazju jibgħat xi professuri Ġiżwiti fl-Università ta' Ingolstadt. L-għażla ta' San Ignazju waqgħet fuq San Canisiu. Fl-1552 fuq talba tar-Re Ferdinand, San Canisiu mar jgħallem fl-Università ta' Vienna. Riduh isir isqof tal-belt iżda ma aċċettax. U meta il-Papa Ġilju III għamlu amministratur tad-djoċesi, irnexxielu jeħles minn din il-kariga wara sena. Fl-1556 ġie maħtur minn San Ignazju l-ewwel provinċjal tal-Ġermanja ta' fuq. Sa dan it-tant baqa' jaħdem bla qiegħda għar-riforma Kattolika kontra il-Protestantiżmu. Ippriedka fil-biċċa l-kbira tal-ibliet u l-irħula kollha tal-Ġermanja. Il-lista tal-kitbiet tiegħu hija twila ferm, li tribis ilaħqu ma' 8 volumi. Hawn insemmi ħafna għat-3 kotba tal-katekiżmu li kiteb għat-tfal, għaż-żgħażagħ u għall-kbar. Fl-1580 mar fi Framberg fl-Iżvizzera biex iwaqqaf kulleġġ li llum sar l-Università ta' Framberg. Baqa' fl-Iżvizzera għall-aħħar 17-il sena ta' ħajtu u miet fl-istess kulleġġ fil-21 ta' Diċembru tas-sena 1597. Ħalla warajh legat kbir enormi ta' xogħol apostoliku li wettaq għall-Knisja li hu tant ħabb. Il-Papa Piju XI żied ismu fil-lista tal-qaddisin u iddikjarah duttur tal-Knisja huwa magħruf bħala it-tieni Apostlu tal-Ġermanja wara San Bonifaċju. L-isforzi bla jaqtaw ta' Pietru Canisiu huma eżempju tajjeb għal dawk involuti fit-tiġdid tal-Knisja jew fit-tkabbir tal-morali fin-negozju jew fil-gvern. Huwa meqjus bħala wieħed li ħoloq l-istampa Kattolika u jista' faċilment ikun mudell għall-awturi jew il-ġurnalisti nsara ta' żminijietna. L-għalliema jistgħu jaraw fil-ħajja tiegħu passjoni għat-trasmissjoni tal-verità. L-istemma tal-Ġiżwiti hi monogramma, it-tliet ittri ta' Jesum Hominum Salvator, IHS. Forsi dan nafuh diġà, imma din l-istemma tfakkarna l-ħin kollu f'realtà li aħna m'għandna ninsew qatt, iċ-ċentralità ta' Kristu li Sant Ignazju rid propju isejħilha ta' Ġesu biex juri il-punt ta' referenza. Mhux biss, imma fil-bidu tal-eżerċizzji spiritwali wkoll iqiegħdna quddiem il-mulej tagħna Ġesu Kristu, quddiem il-Ħallieq u s-Salvatur tagħna biex noħorġu mill-imħabba tagħna nfusna mix-xewqat u mill-interessi tagħna. Mhijiex għal xejn il-mistoqsija għalina l-koll.
Kristu huwa ċ-ċentru ta' ħajti? Inqiegħed jien tassew lil Kristu fiċ-ċentru ta' ħajti? Għaliex dejjem hemm it-tentazzjoni naħsbu li nkunu aħna fiċ-ċentru u meta nqedu lilna nfusna u mhux lil Kristu fiċ-ċentru niżbaljaw. Kristu huwa l-ħajja tagħna. Għaċ-ċentralità ta' Kristu tikkorrispondi wkoll iċ-ċentralità tal-Knisja huma żewġ nirien li ma jistgħux jiġu mifrudin. Jien ma nistax nimxi wara Kristu jekk mhux fil-Knisja u mal-Knisja. U f'dan il-każ ukoll aħna qegħdin għall-qadi ta' Kristu u tal-Knisja, l-arusa ta' Kristu, il-mulej tagħna li hija l-Knisja qaddisa omna ġerarkika. Irridu nħallu lilna nfusna niġu mirbuħa minn Kristu u dan ifisser inkunu dejjem bħarsitna lejn dak li hemm qudiemna, lejn l-għan tagħna li hu Kristu. U nsaqsi lil nifsi bil-verità u bis-sinċerità. X'għamilt jien għal Kristu? X'qiegħed nagħmel jien għal Kristu? U x'għandi nagħmel jien għal Kristu? Ejjew nitolbu lil San Pietru Canisio jenna nqedu dejjem fiċ-ċentru ta' ħajjitna u tal-qadi tagħna lil Kristu u lill-Knisja tiegħu. Nitolbuh jenna inħallu lilna nfusna niġu mirbuħa minn Kristu biex nimxu warajh u naqduh f'kull sitwazzjoni. Ħanimxu fuq l-eżempji u t-talim tiegħu u nitolbu lilu lil qaddisin l-oħra biex jimxu magħna fi triqatna u jkomplu jgħallmuna biex nagħmlu kollox bl-umiltà għall-akbar glorja ta' Alla. Jekk għandna ħafna xnatu kif għamel Pietru Canisio, jew jekk aħna biss ftit xnatu kif għamlet l-armla fqira fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 21 versi minn 1 sa 4, l-importanti hu li l-koll nagħtu milli għandna. Huwa b'dan il-mod li Pietru tant baqa' eżemplari għall-insara fetà ta' bidla maġla meta aħna imsejħa li nkunu fid-dinja imma mhux tad-dinja. Talba. Aziz San Pietru Canisio, dottur u dufensur tal-Knisja, li fost affarijiet oħra ikkomponejt kodba li għenu u ispiraw għad kbir ta' nies f'ħafna artijiet. Ejn lil dawk li għandhom fidejhom il-Ministeru tal-Katekizmu biex jikkomunikaw it-talim vera ta' Kristu b'modi li jistgħu jinftehmu fi żminijiet tal-lum sabiex kulħadd jitqanqal biex jimxi wara Kristu. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.